Kapitlu ġdid b'kidba tal-passat. Kim dan il-mod l-editorjal tal-Gazzetta di Malta Independent on Sunday iddeskriva s-sitwazzjoni mwera li qed tiddomina fil-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-ġlid kontinu li baqa' jikxef il-feriti fondi f'tal-pjetà. Dawn il-feriti komplew jinkixfu wara gwerra li faqqet bejn Bernard Grech u l-ex viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo. F'diskors li marka tmiem il-kariga tiegħu bħala viċi kap tal-partit, Arrigo qal li huwa twarrab mill-Partit Nazzjonalista u saħansitra nies fit-tmexxija qalulu li tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Quddiem dan kollu l-editur tal-Gazzetta di Malta Independent qal li l-Partit Nazzjonalista qed jgħix mill-ġdid il-ħmar il-lejl tal-passat riċenti tiegħu. Passat ta' ġlied u ribellion interna li benefika l-aktar minnhom il-kap attwali Bernard Grech wara li tqaċċat Adrian Delija. L-editorjal ta' The Malta Independent ikompli jgħid li l-lejaltà ta' Arrigo lejn il-partit ma jista' jiġħadha ħadd. Intqal ukoll li l-kap Bernard Grech qed jilab man-nar jekk mhux se jpaċi mal-ex viċi kap nazzjonalista li huwa maħbub minn ħafna fid-Dar Ċentrali. Dwar il-Partit Nazzjonalista nnifsu, l-editorjal ta' The Malta Independent on Sunday sostna li dan ma jaffordjax li jibqa' jidher maqsum anke fid-dawl tal-aħħar snin ta' ġlied firda u ntriċċi li qasmu d-Dar Ċentrali fit-tnejn. L-editorjal argumenta li oppożizzjoni li hija maqsuma u li taħli l-enerġija kollha tagħha sabiex issolvi l-kwistjonijiet interni tagħha ma tidher qatt attrajenti sabiex tieħu f'idejha r-ridni tal-pajjiż. L-editur ta' The Malta Independent on Sunday ikkritika wkoll il-mod kif il-Partit Nazzjonalista ħa 4 xhur sħaħ biex jikkonferma l-kap u l-viċi kap tiegħu, speċjalment fid-dawl tal-fatt li fiż-żewġ istanzi iż-żewġ karigi kienu kontestati minn persuna waħda biss. L-editur irrimarka li dan kien kollu ħela ta' ħin.